يفيخ أشخنا نعرف المتين خشايين ملاي بشغب ندأسك أشخنا نعرف الملاي في المخبطيو يغبنا خفت أكثر من اللي يسوق إنا ووالك إما شيء من الاسبيرتو قديس أيو غوتي نعملو وانك البروفسيوني تالفيد تانا في السينيال تالسليب في الاسم تالمسير وتالبن وتالاسبيرتو السانتو Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Min jiena għalik ħaj jistaqsi Ġesu il-kull wieħed u l-kull waħda minna. Jien il-Messija li ben ta' Alla l-ħaj dak li ġejt fid-dinja biex intik il-ħajja tal-Missier. Min jien fil-ħajja tiegħek. Ejja ħuti nafu ftit li nafusna. Ejju qudiem did-domanda sfida li qed jagħmlilna Ġesu inwieġeb bil-ġenwinità u bis-sinċerità. Ta' kemm inħallik il-bogħod mill-ħajja tiegħi mulejjeħ ħniena. Ta' kemm ma nismax minn kelmtek Kristu ħniena. Ta' kemm ma nħobbx kif ħabbejtni int mulejjeħ ħniena. Għenna lina l-li jista kollox jaħfrinna t-nubietna u jwassanna għal-ħajja ta' dejjem nitalbu. Iva, Mr. Qaddis, nixtieq nirringrazzjak li jekkurejtna l-imħabba tiegħek li tajtna l-ibnek il-waħdini. L-imlina bil-qawwa tal-ispirtu tiegħu. Ħalli jekk inkunu dejjem lesti li niftħu ħajjitna għalih u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Il-qari huwa maħud minn kapitlu 16 tal-Evanġelju skont sa' Matteo. Meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarea ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: Min jgħidu n-nies li hu bin il-bniedem? U huma wiġbuh: Xi ħoġvan il-Battista, oħrajn Elija. U oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Immintom min tgħidu li jien staqsiha? U qabex mun Pietru qallu: Int il-Messija bin Alla. U Ġesu wieġbu qallu: Ħin jien Ximun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li huwa fis-smawiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-plata jiena nibni l-Knisja tiegħi. U s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jiena nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smawiet. U kull ma torbod fuq l-art ikun marbut fis-smawiet. U kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smawiet. Imbagħad lid-dixxipli tiegħu wissihom biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li hu l-Messija. Din hija l-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelu nitnatfu meħtijietna. Ħbib tiegħi, l-Vanġelu tal-lum jurina lil Ġesu li telaq lejn Ċesarea ta' Filippu. Dak iż-żmien belt tmiss mas-Sirja għadha sal-lum kompletament pagana. Telaq wara l-konfront qawwi li kellu mal-Farizej. Il-Farizej li Ġesu kien jgħidilhom hija xi ħaġa li jien kontinwament noħogos nismagħha: Għandkom għajnejn u ma tarawx, għandkom wudnejn u ma tisamawx. M'intomx kapaċi taraw anke s-sitwazzjonijiet ta' madwarkom. M'intomx kapaċi taraw anke l-bżonnijiet tan-nies ta' madwarkom. Għandkom għajnejn u ma tarawx u wdnejn u ma tisamawx. Għax anke saħan sitra l-opri tajba li kienet jagħmel Ġesu, dawk l-opri tajba li Nikodemu qallu mulej: Aħna nafu li inti ġej mingħand Alla, aħna nafu li inti ġej mingħand Alla. Għax ħadd ma jista' jagħmel dan li qed tagħmel int jekk alla mhux miegħu il-bniedem li għandu l-għajnejn u jara.
Ment l-oħrajn qalulu inti ġej mix-xitan. Inti bil-qawwa tax-xitan qed tagħmel dawn l-affarijiet. Dak l-ispirtu hu tieżis li kultant ikun qiegħed ġewwa fija, ħalli ma ngħid ġewwa fikom, ma tmorrux tieħdu għalikom. Li anke jekk nara li xi ħadd jagħmel xi ħaġa tajba, irid insiblu l-imma. Imma min jaf x'għandu f'moħħu. Imma aħjar ma ngħid xejn u tkun qed ħafna meta qed taħjar ma ngħid xejn. Ma nafx jekk tifhmuhiex bħali. U Ġesu kellu l-konfront ma' dawn in-nies li jibżgħu jiltaqgħu miegħu, li jibżgħu jarfu min tassewwu li ma jmorrux jinbidlu. Għax huma komdi kif qegħdin, huma komdi kif qegħdin. U għalhekk mar mad-dixxipli lejn Ċesareja ta' Filippu. Il-belt li Filippu, it-tatrarka Filippu Erodu wieħed mit-tlet ulied ta' Erodi l-kbir li meta miet qasmilhom propju s-saltna tiegħu fit-tlieta. Bena din il-belt u semmiha għal Ċesari għal Ruma ta' finti kull ħabbil sienu minn hawnsa dak il-ħajt. Ħalli għal Ruma għal Ċesari, ħalli juri li juħabib tiegħu u semmija għalih u għalih innifsu wkoll. Biex jagħmel differenza minn Ċesareja Marittima li kien bena missieru Erodi. U hemmhekk f'Ċesareja ta' Filippi jekk xi ħadd ikollu x-xorti xi darba jmur hemmhekk, għadek tista' tara dawk in-niċċaġ kollha, speċjalment dawk it-tnax in-niċċa li juru it-tnax il-lalla l-kbir, il-lalla tribunali ngħidulhom il-kbar, anke tal-Pantheon, balla pan fuq quddiem. Kollha tempju l-alla tfolot. U kien dan l-ambjent li Ġesu ried propju jistaqsi l-mistoqsija fundamentali li jurid jistaqsi l-disċipli tiegħu. Ċesareja ta' Filippu taħt il-Muntanja Hermon li minna kienet tibda ix-xmara Ġordan, ix-xmara li tagħti il-ħajja lill-Galilea kollha. Ix-xmara li ġo fija Ġesu tammet jekk tiftakru tajjeb minn Ġwann il-Battista. U nstema dak il-leħen jgħid tal-missier inti bni l-Ażiż. Issa dik l-istqarrija marid l-Ispirtu Qaddis ma rridx li tibqa' tal-missier waħdu, imma rrid l-issir ukoll tal-Knisja. Rrid l-issir ukoll tagħna l-koll inti l-Messija li benta Alla, propju minn fejn tibda ix-xmara Ġordan. U għalhekk Ġesu jdur lejn id-dixxiplu u jgħidilhom. Mhux il-Farizej, imma dawk in-nies li jkunu jiġru magħna. Mhux il-Farizej dak li ż-żerrija hija l-modija għalihom jiġu l-għasafar u jikluha għax ma jridux. Imma l-folla dawk li ż-żerrija taqa' f'dik il-ħamrija kollha blat, allura tinbed ftit imma mbagħad tinxef malaj. Għal dik il-folla li tiġru warajna. Min jien? Min hu bin il-bniedem? Min jgħidu li jien din il-folla? U iġbuh. Xi ħadd ġej minn Alla. Profeta, Ġeremija, Iżajja, wieħed mill-profeti. Wieħed li għandek il-qawwa ta' Alla fik. Hekk xi ħadd li ta' minn jisemak. Imma mhux bil-fors jilles li ninbidel. Nisamak, interessanti. Tgħid l-affarijiet sew. Hawn ħafna min jitkellem sew, hawn ħafna min jitkellem tajjeb, inti wieħed minnhom. Hawn ħafna min jagħmel affarijiet tajba, inti wieħed minnhom. One like all the others. A special one with special people. Imma dak mhux biżejjed għal Ġesu. U għalhekk Ġesu idur fuq it-tnax. U għalhekk Ġesu jdur fuq illum. Idur fuqek illum. U jistaqsini imma għalik Gorg Dalli jien min jien. Min jien fil-ħajja tiegħek? Kemm ftaħt li il-ħajja tiegħek għalija? Min jien għalik? U hawnhekk irid ikun l-Ispirtu t'Alla li verament inħalluh jaħdem ġewwa fina. Dak l-Ispirtu li anke fil-bidu tal-quddiesa tlabnieh ħalli joħodna. Għaliex anke Ġesu lil Pietru qallu mhux id-demm u l-laħam u rigdan imma missieri li huwa fis-smewiet. Kemm importanti li nafu ħuti
li jankad il-fidi li ġesuwa l-Messija li bentalla l-ħaj, dak li ġie fil-dinja, irridu biex neħxu għanħallu il-qawwa tal-Ispirtu taħdem ġewwa fina. Ħadd ma jista' jara fuq jgħix il-fidi bil-qawwa tiegħu biss. U għalhekk, immexxi mill-qawwa tal-Ispirtu, Pietru l-bniedem liberu, bniedem li anke l-Ispirtu jista' jaħdem fih, anke fil-libertà tiegħu jgħid ħafna ħmerijiet u jgħid ħafna ċuċati, imma l-Ispirtu jista' jaħdem fih. Jagħmel dik l-istqarrija tant sabiħa li hija l-istqarrija tal-Knisja. L-istqarrija li kull komunità kienet timbena fuqha. Għandna erba' stqarrijiet differenti fl-erba' Vanġeli li għandna. San Mark f'kapitlu 8, int il-Messija u jieqaf hemm, int il-Messija. Inti dak li kapaċi ssalva lil-ħajja ta' kull bniedem fis-sitwazzjoni kollha tiegħu. Mhux jekk biddel is-sitwazzjoni tiegħek Alla jsalvak, Alla ħajsalvak. San Pawl jgħidilna f'kapitlu 5 tal-Ittra Rumani, not that we are going to be saved, we are saved by Jesus Christ. Aħna salvati il-Messija tagħna. Salluqa, inti l-Messija u jtieħ lil min jippartieni. Inti l-Messija ta' Alla, kapitlu 9. Inti l-Messija ta' Alla. Inti dak li ġibinna s-salvazzjoni ta' Alla, dik is-salvazzjoni li kienet imwieda l-inna għal diversi snin. San Matteo, li qrejna l-Vanġelu llum kapitlu 16, inti l-Messija li bent Alla l-ħaj. Ittieħu ukoll dik l-idea dik il-fidi tal-komunità li huwa ben il-missier, li huwa li ben il-waħdieni tal-missier. U San Ġwan kapitlu 11 kif tafu tajjeb. Ma jkunx Pietru bħat l-Vanġelu l-oħra li jagħmel din l-istqarrija. Imma interessanti li tkun Marta li tagħmel din l-istqarrija. Fil-mewt tagħha, meta huwa qiegħed katavru, meta Ġesu jgħidilha li huwa se jmut u jgħidlu jien naf li ħajerġa' jqum fl-aħħar jum. Imma Ġesu quddiem dak il-kliem jgħidilha jienu l-qawm jienu l-ħajja. Temnu inti dan. Temnu inti dan jew paroli, temnu inti dan. U hemmhekk Marta tagħmel dik l-istqarrija sabiħa. Iva mulej, jiena nemmen, yes Lord, I believe, inti l-Messija, l-Iben ta' Alla l-ħaj, dak li ġie fid-dinja. Dak li ġie fid-dinja biex turina l-erf tal-Missier. Dak li ġie fid-dinja biex turina li l-erf tal-Missier huwa kbir wies għalina. Dak li ġie fid-dinja biex ittina dik l-istess ħajja ta' wlied, ta' wlied il-Missier. Għax int li bent Alla li sirt bniedem. Sirt bniedem biex l-inna ta' minna wlied il-Missier. Dak li ġejt biex tkun id-daw li d-dawwa l-moħħ u l-qalb ta' kull bniedem. Int li ġejt biex tkun ir-raj it-tajjeb, it-triq, il-verità u l-ħajja. U għalhekk quddiem din l-istqarrija f'San Matteo li qegħdin nitkellmu llum li inti l-Messija li bent Alla l-ħaj, Ġesu verament jagħmel bidla. Pietru li juri l-identità tal-mulej Ġesu. Pietru li jikxef l-identità tal-mulej Ġesu, imbagħad Ġesu juri l-identità ta' Pietru. Kull min jiltaqa' ma' Ġesu isib lilu n-nifsu. Kull min jinfetaħ għad-dawl ta' Ġesu jara d-dawl fih in-nifsu. Jara f'min tassewu, jien li ntqajt ma' Ġesu, Ġesu jurini min tassew jien. Mhux dak li naħseb li jien, mhux dak li rrid li nkun, imma dak li tassew jien. U għalhekk għandna dik il-missjoni fil-bdil tal-isem. Xi ħaġa komuni ħafna anke fil-Bibja, fl-Antik Testament b'mod partikolari. Xi ħadd jilqa' l-kelma tagħha, xi ħadd li jkun xmun ixma, isma, xmun ġejja mill-kelma ixma Iżrael, isma Iżrael. Dak li jisma l-kelma tagħha, għalinna l-istess Vanġelu ta' San Matteo kapitlu 7. Meta ġie biex jagħlaq id-diskors tal-bijatitudnijiet, ħuti eżis, min jisma min ikun xmun, min jisma l-kelma tagħha u jagħmilha. Inxebħu ma' raġel għaqli
li jibni ħajtu fuq is-sod, li jibni daru fuq il-blat, li jibni daru fuq il-għoljiet, ħalli meta jagħmlu l-widien ma jalbuwiex, ma jkaċkruwiex. Allura isir dik il-kefa, isir dak il-Pietru, isir dak il-blata li Ġesu qed jitkellem minn Pietru llum. Imma min jisma' l-kelma tiegħi u ma jagħmilx dak li qiegħed ngħid jien, jiġbaħ ir-raġel iblaħ, iblaħ. Kelmi jibsa ħafna, kelma qawwija ħafna, bluha, iblaħ. Li tibna ħajtek fuq ir-ramel, li tibna ħajtek fuq il-post minn fejn jgħaddu l-widien. Allura kif ħajgħaddu l-widien dik id-dar ħa tiġġarraf. Dik il-ħajja ħa tiġġarraf. Ħajtek ħa tiġġarraf għax mhux mibnija fuq il-blat. U hawnhekk bdill-istqarrija li Ġesu għalij int il-Messija, Ġesu lil Ximgħun jgħidlu jif int qed tisma' lill-kelma tal-Missier. Int qed tħalli l-Missier ikellmek fil-ħajja tiegħek. Allura qed issir kefa, allura qed issir blata. Kif isir kull wieħed minna li jisma l-kelma tagħha u jagħmilha. U fuq din il-blata, fuq din l-istqarrija ta' fidi li jien il-Messija, jien sa nibni il-Knisja tiegħi. Il-Knisja mhux tiegħek Pietru, imma tiegħi. Il-Knisja tal-Mulej Ġesu, b'dik il-garanzija li se jibqa' magħna sal-aħħar ta' żmien u li l-bibien tal-infern ma jelbuwiex. Kemm insofru ħuti jeżis, meta daraw il-ħut nansara jsofru għal fidi tagħhom. Kemm insofru għal minn hekk suppost nagħmlu, meta naraw anke lil dawk ħutna jaħarbu, miljun u nofs Kristjan apparti dawk maqtula li kellhom jaħarbu minn djarhom u jmorru jiġru fuq il-għoljiet biex isibu kien, għax ma jridux jiġħdu il-fidi tagħhom fil-Mulej Ġesu. Li ma tarajtom mixjien anke dawk in-nisa bil-bsatan u l-wakers dak il-għajnuna biex jitalaw il-muntanji. Ħalli jżommu sħiħ il-fidi tagħhom. Għamluli terremot fil-fidi tiegħi. Terremot għamluli. Bdejt ngħid ara dawk x'inhu ma jsofru għall-fidi tagħhom. U l-fidi tiegħi fejn hi? X'inhi l-fidi tiegħi? Min hu Ġesu għalija? Minu Ġesu f'ħajti? Ftaħt li ħajti lil Ġesu. Mhux ta' b'xejn il-persekuzzjoni tal-insara hija żerrija qawwija anke l-istess Kristjaneżmu, anke l-istess fidi. Għax ma jistax ikun tara l dawk in-nies ibatu għall-fidi tagħhom dik it-tbatija kollha u int ma tistaqsix lilek innifsek. Minu, minu l-mistoqsija tal-lum, minu Ġesu Kristu għalik. Iva, fuq din il-blata jiena nibni il-Knisja tiegħi u l-bibien tal-infern ma jelbuwiex. Ejja uħuti, ejja nħallu l-kelma tal-la verament tkellimna llum. Ejja nkunu ix-xmun li jsir Pietru. Ejja nkunu dak li nisemgħu l-kelma tal-la u nibnu verament ħajjitna fuqha. Ejja ma nkunux bħal Farizej u bħal folla li nibżgħu niftħu il-ħajja tagħna l-Ġesu għax nibżgħu nimbidlu. Għalli x'orrajt insara, imma basta nibqa' naħseb kif irrid jien, nagħmel kif irrid jien, ngħix kif jidilli jien, dak mhu Kristjaneżmu xejn. Dak huwa l-Kristjaneżmu tal-festi, Kristjaneżmu tal-isparar, il-Kristjaneżmu taċ-ċiċċu fogu, għax ċiċċu fogu veru. Imma l-Kristjaneżmu veru huwa li inti tiltaqa' ma' Ġesu u tħallih jibdlek. U tħallih jurik kif ħallih Pietru l-identità tas-sew tiegħek. Iva Mulej, ħan kulles l-imbagħad inġustizzja wkoll għax jien naf Kristu wieħed u dan imsallab. Iva Mulej, ħan mut għal xi ħaġa għax il-qamħa meta tmut tagħmel il-frott. Iva Mulej, irrid nimbidel, irrid nimbidel bil-mod kif naħseb, bil-mod kif ngħix, għax irrid insir. Nixbaħ lilek. San Pawl, fl-ittra tiegħu il-Galatin, kapitlu 2, mhux jien ngħix, imma Kristu jgħix fija. Min hu Ġesu għalija? Dak li rridu jgħix fija. Ikun nfaħħar Ġesu Kristu. Ejju nqumu bil-wieqfa ħuti.
U fisem il-mulej Ġesu inwaslu daw it-talbit tagħna lil Alla missiena. Mister Qaddis li wnet nixtieq nitolbok għal daw ħutna. Għal daw ħutna perseguitati mħabba l-fidi tagħhom. Mhux biss fl-Iran, mhux biss fil-Libja, mhux biss fis-Sirja, mhux biss fl-Art Imqatsa, manka f'postijiet oħra mulej. Kun inti l-qawwa u l-forza tagħhom, nitolbu. Nixtieq nitolbu kalina l-insara mulej. Ħalli nkunu verament id-dawl tad-dinja u l-melħ tal-art. Billi ninfetħu għalik, ħalli jekk inkunu nistgħu insiru xhieda tiegħek. Nitolbu. Nixtieq nitlob għalina l-koll lil mulej sejħinna biex niltaqgħu hawnhekk flimkien. Naqsmu l-kelma tiegħu. Ejna mulej. Ħalli Kristu Ġesu isir verament il-ħajja tagħna. U l-identità tagħna nitolbu. Nixtieq nitlob għal dawk in-nies kollha li talbuna biex nitolbu għalihom. Għal dawk in-nies li aħna wednihom it-talb tagħna. Nixtieq nitlob mis-Sier Qaddis għal morda kollha, għal dawk in-nies li jduru bihom u għal dawk ukoll l-istudenti li qegħdin jippreparaw għar-riesis tagħhom. Nitolbu. Ejjew nagħmlu t-talba tagħna f'qalbna. U nitolbu l-interċessjoni ta' Omna Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmek, birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, tlob għalina mitinbi, issa fis-siegħa tal-mawtana. Amen.